Il-tajna l-poddatora u dawn l-introduzzjonijiet ikolli ngħid li huma mod ieħor kif jiena nikkomunika magħkom. Però nu pjaċir ukoll kieku intom tikkomunikaw anke aktar miegħi u allura ir-reazzjonijiet tagħkom għal din il-poddata huma dak illi qiegħed infittex jiena anke permezz ta' din l-introduzzjoni. Imma ħalli ngħaddu għall-poddata issa u hemmhekk ukoll nerġa' nistidinkom tagħmlu kuntatt miegħi. Din hija l-poddar numru 562 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fil-poddar tal-lum se nisimgħu minn Burn, Kallakku flimkien ma' kapitlu 13, Rem u Kurt Kind. Biex nibdew illum għandna din minn Use. Il-poddata numru 562 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant f'tani għallum b'din is-silta ta' Jasmin Kwimizakis magħruf aħjar bħala Use, illi s-silta ġdida tagħha jisimha No Orqod. U nittama li ma tagħmlu xek fil-madwar 20 minut oħra illi fadal fil-poddata tal-lum u ħanqas jekk tmorru fuq il-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com fejn issibu koll il-poddata l-ħora kollha li għandna f'din is-sensiela apparti dettalji dwar il-poddata tal-lum u affarijiet oħra. Ħalli ngħaddu għal silta li biss għandna poddata pakkjata sew illum jirritornaw Debra Broch-Brinkat u Gianluca Pulverenti li rekordjaw bl-isem ta' Burn. Il-silta tagħhom jisimha Oceans. We move our arms, we move our legs, we move all of our bodies. Escape the water in our heads, breaking ways to bring us closer. We are
apart from our depart. Now we're close to taking shelter. Inside our hearts we know someday there will be movement. Breaking waves that bring us closer. We are swimming, but we swim in different oceans. We are swimming, but we swim in different oceans, and the current will bring us round, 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 round. The current will bring us round, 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 round. We've built a safe space, but we don't save space unless you come with a similar face. No time for side-eye, but we're side by side, only with someone who rides the same tide. We've built a safe space, but we don't save space unless you come with a similar face. No time for side-eye, but we're side by side, only with someone who rides the same tide. Ocean semmek mela minant Burn. U semmejtilkom dik il-website ToniSant.com li fija hemm ukoll mod mill-aktar faċli biex tagħmlu kuntatt miegħi u biex irdejjem nismanantkom segwaċi u semmija ta' din is-sensiela ta' poddati. Anka meta tistgħu ssibuni permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram, anka l-YouTube minn fej din il-poddata toħroġ ukoll il-verżjoni video tagħha. U hekk għamel fil-fatt Matthew Attard li nafuh ukoll bħala kallakku, dana daqejna siltiet tiegħu diversi drabi f'din is-sensiela ta' poddati. Din id-darba issa jikkollabora anke l-darba oħra jidhirli mal-kapitlu 13 u tkompli l-sensiela ta' Briju u Tgawdija din hija l-aħħar parti. Tlaqna ħalli komplu dil-ġurnata żgur tajba għalija b'ħafna ġarba bla mistija b'ħafna briji u tgawdija nepa fris sigaret ħamra qiegħda il-ġamra għasil ħaqna dħalna fil-kamra u jixtaru mal-artu minn kull suq għandi f'ġismi minna ħassejta tanqalt ħaristu bħalsa waħda qalt li jekk ikun imnalla xirrida kif badek Alla imma meta Alla ħallaq li kien gazdan full on l-speedo għax minn flok tani sajs normali li tani torpedo għat li iva ridek yes please gid ma fon u kun qattalek il-bmis xuftejja ma xuftejk idejja ma riġlejk għajnejk ma għaw ġejju wara widnejk imma ħadd ma ħajżommok għaliex issa lesti ħalli tajjeb l-istess sajta lajt idommok għax minn rasi sa saqajja ġismi qiebes jisu sura jekk ikolli nagħti grad l-sesswali professur noħroġ dejjem l-aqwa marki u grades miegħek nerġa' nagħmel l-aħħar parti 50 Shades kliem istess naf li saħnek minn fuqek tajjar il-kutra ħalli tara professjoni x'inhi ktibt il-Kama Sutra mhux problema jekk karusa jew poġġuta jekk sinjura jew falluta jekk mill-Marsa jew balluta miegħek nieħu l-aqwa vjaġġ bil-mod jew bis-salvaġġ dejja kemm u dejja nidħol kull passaġġ karozzi nisa u flus gulli xejn hija problema tista' tgħidli inġinier ta' ħajt infassal l-sistema jiġifieri pupa m'hemmx għalfejn tkabbar rasek illum jiena mija kada insana dikasek imma sada l-ħin jgħaddi bil-modi so kien Ingliż proset qalbi kompletin laqwa striptease imma fjura ħelwa nħares lejk u nitħassrek taf li bnejka waħda jien nħassrek. Impresionas con tu sonrisa, niñas, como el sol de la mañana. La primera vez que te vi me dejaste rogando por más de ti. Tus labios más cerca de los míos, puedes escuchar el grito dentro de mí. Si sueño contigo, debes soñar conmigo, conmigo. Bebé,
is-sejma tiegħek timpressjonani. Kull darba illi nħares lejk ix-xemx tibissem li. Mill-ewwel darba li rajtek ħallitni nodrob għalik. Għandi xuf tajjar ibxuf tejk il-ħin kollu naħseb fik u inti taf illi les nagħmel kollox għalik. Jekk hux flus jew karozzi jien kollox intik. Nagħlef illi bati f'ħajtek żgur jien ma nħallik. Xew inti tibqa' r-reġina għall-infinit. Inqisli li ġod id-dinja bħala wieħed komdità li tgħix bħali hija ħolma li hija realtà. Tek li għandek ħafna flus hija gidba li hija verità. Qed inkun onest u nwaqqa krudeltà taf li bla flus la tagħna u laqqas bows imma fimma waħda għax jien menfus isfel mimli bil-bews. Mhux inkun krudili imma senza tal-lews. Indir waħdi il-fuq isneħħa miema friska flus għandi nieħu bil-lista. Il-lista twila ħafna il-bankina knista. Kollox jiġi bil-mod pass wara pass tagħmel ħafna proċessi. Taqta' qalbek qatt u jiġu s-suċċessi mhux billi tagħmel xarek għallox fidek il-kafriħa vanitus mal-prox mumen fil-bżon dejjem ġenerus jek titkessaħ kien ma sħabek imma malla qasqos jien nitbal nistinka fiskiet naf li minn xejn ma naqta għaddaqat pero raġuni waħda għax nixxala mitnej sal-ħadd imma ħsara lil-ħadd għax jek tieħu pjaċirin tiddejjaq xilta madwarek jek inti tagħmel dan sibek jagħmel bħalek mel isma' dak li għandi xi ngħid għax din il-liġi jinnornalek il-briju u kawdija fil-ħajja essenzjali jew min jgħidlek int miġnun jew min jgħidlek int normali jew min jgħidlek int king jew min jgħidlek int banali mnaqqax ġo Malta bħala wieħed immortali kull fil-lodu noħroġ barra ħabta u sabta bil-mortali bix-xofieru bil-karozzi ngħidlek kien xejn ma jonqosni imma fl-istess ħin jonqosni ħafna il-ħajja tħares lejku bit-bissima tgħidlek ibda lesti ħadd jitgħallem it-talima kompli prova u tibqa' x'insakkar fil-kantina għax dak li taħdem għalih titati raġuni ġenwina dik hija ir-raġuni li spara nola balla bħal kanuni u brikkuni ġo frankuni bla raġuni jistujtuni kull attakki nirribatti dawk l-attakki bil-impatti dawk l-impatti nagħmlu l-blatt inkisser tazz infarrak mejda b'ħafna telqa nisloq żelqa naqbad lilek fjura friska memx tagħmel jiena lista tikkonferma briju u tgawdija l-aħħar parti din id-diska. Por favor ven y muéstrame contigo puedo estar me muero en tus brazos se repite otra vez la misma historia quédate cerca de mí puedo curar tu dolor estás hablando con el mío solo sueña conmigo ¿Quieres darme lo que tú quieres? ven a ver mi mundo amor Estoy segura de que tú puedes no es esto lo que deseas Dale papi, vete para atrás viaja por el mundo conmigo solo deseo estar contigo contigo Malta B'dak il-ġisem u l-mixja ta' flit impressjona n-nies Għajnejhom dejjem minn fuqek kull meta tgħaddi mit-triq Kull meta nkellmek immelsek tħallini mmissek inġennek Għadek ma tafx x'inhu bjan ma naqtakx tibża minn dellek Li naf li l-arja titqalb din l-emozzjoni tiżelleġ Kun parti minni darba u naħlef li nkun parti minn dellek ħajja ibżal dak li għandek u mhux dak li tixtieq mhux problema lil bies irrelevanti inti x'intu x'avukat jew kien nies taf li nar ta' ġo qalbek jiena nkun il-kebbies x'ir-relazzjoni tiegħi lejk aktar tinħallu mhux dibbies u għal kull tip ta' benefiċċju nagħmel sagrifiċċju pupa inti segretarja qalbi tibqa' l-uffiċċju minn fil-għodu kull ġurnata ta' kull ġimgħa kull staġun dik id-daħqa li kolli fuq wiċċi tagħha inti l-kaġun isni f'deżert bil-laċ inqabbad xuftejja u xuftejk kif li xkun kif nara dik id-daħqa li titrembel minn għajnejk għal fuq xuftejk ngħidlek pupa titlaqaq u għad dejjem neħfa nżommlok idejk fit-tajjeb fil-ħażin nħobbok daqs kemm Marija ħabbet il-bambin mhux problema kollox nieħu jien ħtija għax inti bħal xemx fuċċi jittini jiddija moħħi miegħek dritt linja inħobbok saħħa twaqqa kull binja pupa tgħin idejk ħalli ndawrek id-dinja Min dejjem taf li kont nittama fik Waħda minn dawk it-tip ta' nies li f'moħħi kienu mġiena u naħseb fik Laqas nilħaq inqum illi nibda nħares fir-riflessjoni jinħares ma nara xejn dis-sitwazzjoni qed inħoss li bil-mod qiegħda tkissirni qed inħoss li ħajti mhux qed ngħixha sewwa il-pressjonija da taħdim li moħħi qed inħossu qed jaħkimni nħares lejk it-tieni darba għal xejn għax int ma tistax tifhimni jiddispjaċini illi forsi qatt ma kelli ċans nitkellem ma' dawn in-nies ta' madwari inħoss li f'kultanti bda nitlef il-bilanċu Nara din id-dinja dur madwar il-most li wisq imkisser li prova nfisser x'kien ifisser dan it-tifel meta kien għadu żgħir u kellu l-valuri il-flus in-nisa u l-karozzi ma jagħmlux kburi sib persuna waħda u jibqa' magħha żomm nuri Kalakku kapitlu 13 dal-messaġġ tiegħi lilkom grazzi tas-sapport kollu li tuna dan għadu biss il-bidu f'sensiela ta' proġetti kbar u l-messaġġ tiegħi lejk ġus grazzi tal-pariri kollha fil-ħajja ta' kuljum tal-imħabba u r-rispett Grazzi tal-ismajtuna l-aħħar u
Kalakku, grazzi lilek tal-li għemmint fija. Rispett koġi. L-aħħar parti jemmek minant il-Kallakku fl-imkien mal-kapitlu 13 illi jintroduċu issa anka l-Ispanjol fil-hip-hop bil-Malti, għal-kem l-Ispanjol anka nafuħ minant esponenti oħra fil-xena tal-mużika Maltija. U aktar hip-hop bil-Malti minant Clayton Xkembri, marruf aħjar bħala rem nafuħu kol mal-Fishcult. Tijaw hija waħda illi tajjeb illi toqdu attenti sew għalija. Għal-fatt illi jisima Anti-suicidju. Jiftaħ għajneħ jiprofa jara r-realtà, xjonqos mill-bniedem jekk jitlef id-dinjità. Ħala tqis illum u għada m'hemmx verità, il-ħajja tagħtu kollox barra naqra libertà. Tefatu f'sitwazzjoni li tħasseb il-kuraġġ, qabad il-lapes fidu ħażes l-aħħar messaġġ. Dema li markat bħal sinjal tal-batija, sinjal jimmarka l-kuraġġ blebda mistħija. Turi moħ jibża li neħħal biża u ramija, kiteb fuq sħabu kemm xejn differenti. Kif l-akbar ħabiba tilablu bis-sentimenti, qalbu jistħi jiftaħ u hemm raġuni evidenti. L-imħabba speċjali biex tara bil-lenti, kompla jgħid li jħossu wis indipendenti. Minn flok rawa triq wadbulu l-kummenti, u kwota li suċessi ma jiswewx sold, għax ma tneħħix dan iż-żmien blebda ammont. U tasal fej tasal terġa' lura minn fej kont. Missieru dejjem lilu jitmandaw, nervi supervjaw, il-menti jindannaw. Jaf li memx libertà u d-demoni jigravaw, l-anġli jimmutaw, sibijiet u ibelħuħ. Ma minn ma jaqbilx, dlonk u arbuħ, qabdu ituħ u ħadd ma qabes għalih. Spiċċa vittma tal-bullying, vuċi bla smieħ, għax kulħadd iwa imma kulħadd jitħad bih. Tem jgħidlu ġieħ, jaf li ser jinsieħ, tefa litra fuq il-mejda, broda li ma bħala, saqsa l-mulejjala, britorn li ma jseħx, mux fuq ixbija tijak, għax żgur li ma nixbħekx. Dal-moment paxxi rasek u jisu ma jafekx, il-ħin jieqaf, jekk għaddu għaddej mux xieraq, iżda tagħmel sens għax illum sar kull bieraħ. Dil-ħajja bla ħsieb, għatta l-aħħar paġna u aħraq il-ktieb, ma sabx għandu japprezza, ħala għajneħu reħila minn fuq il-banketta. Anti-suicidju hemmhekk mela minant Rem. U qabel ma ngħaddu għall-aħħar silta, tajjeb li nfakkarkom ukoll fir-rabta li għandna mal-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt minant il-Multimedia Memory Preservation. Għalkemm il-website li jinsemmilkom regolarment ToniSant.com hija dik li abbinata ma' din is-sensiela ta' poddati, fil-verità dak li nagħmlu b'dawn il-poddati u ilna nagħmlu issa għal kważi 15-il sena sħaħ. U biex anka niftakru dak li kun għaddej minn xena tal-mużika f'Malta. U kien hemm min ħares li għaddejn b'diversi modi. Hemm min jaħseb li din is-sensiela jinnamela biex nipromovi il-mużika Maltija u l-mużika minn Malta, iva, imma aktar minn hekk ukoll biex meta jgħaddi snin niftakru dak li kun ħareġ, dak li kun għadda u dak li kun smajna u dak li nkunu rajna. Dettalji bħal dejjem mela permezz ta' l-M3P fuq m3p.com.mt. Biex nagħlqu llum għandna xi ħaġa mingħand Kurt Kind, din jisimha Figure It Out. You've got the
U Figure It Out minant Kurt Kind, għana ġejna f'tbim tal-poddata tal-lum ukoll fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Qabel ħallikom fadal li xejn li fil-infakkarkom li d-dettalji u l-kuntatt bħal dejjem huma permezz ta' ToniSant.com. So nerġgħu niltaqgħu. Jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.